Dak illi kellu jkun summit dwar it-tisjieħ tal-ekonomija fl-Unjoni Ewropea spiċċa f'summit illi inħakem minn diskussjonijiet twal u għal xi ħin jaħarqu dwar il-kriżi fl-enerġija kkawżata mill-gwerra fl-Iran. Jeżistu żewġ gruppi ta' pajjiżi bi ħsibijiet differenti fl-Ewropa, dawk li qegħdin jimbuttaw azzjoni f'waqta l-inflazzjoni fl-enerġija u dawk li għalkemm favur xi tip ta' għajnuniet qed iħarsu lejn is-sitwazzjoni ġeopolitika ta' bħalissa bħala okkażjoni sabiex l-Unjoni Ewropea tinfatam darba għal dejjem minn fuels illi nitsu bħal gass u żejt. F'kummenti ma' TVM News wara summit maratona ta' iktar minn 12 siegħa, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-pożizzjoni ta' Malta hija ċara li l-Gvern Malti se jibqa' joffri stabilità lil familji u negozji kollha kif ilu jagħmel mindu faqqet il-kriżi tal-enerġija fis-sena 2022. Aħna l-uniku pajjiż fost is-27 li kapaċi nsostnu dak it-tip ta' għajnuniet. Meta dalodu tħaddit dwar x'għajnuniet nagħtu, ħadd ma jemnek li qed nagħtu dik is-saħħa ta' għajnuniet. U minkejja dak qed nilħqu l-miri fiskali tagħna b'mod iktar aċċellerat minn dak miftija mal-Kummissjoni Ewropea, dak kollu huwa dovut għax għandna finanzi fis-sod tal-pajjiż u fuq kollox ekonomija fis-sod li qed tiġġenera ħafna u ħafna ġid. Fis-summit tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, Malta flimkien ma' 4 pajjiżi oħrajn fil-Mediterran reġgħu qajmu l-kwistjoni tat-tanker Russu li spiċċa il-tim f'Baħar Ewropew. Il-Prim Ministru jikkonferma li t-tanker Russu illi qiegħed iġġor fuqu il-gass qatt ma daħal f'ribħra territorjali ta' Malta. Il-Prim Ministru sostna li l-awtoritajiet Maltin kienu mħejja sa snierhom għal din l-eventwalità. Bħalissa it-tanker Arctic Metagazz jinsab fiż-żona ta' tiftiġ u salvataġġ tal-Libja. Sakemm għandek dal-bastiment illi qiegħed drifting waħdu disabled, għandek il-potenzjal ta' diżastru ekoloġiku apparti li huwa hazard ġifieri periklu għan navigazzjoni marittima u hemmhekk ukoll fejn nittama illi tinstab din is-soluzzjoni finali biex dan il-bastiment jitneħħa minn fuq l-ibħra. Qabel is-summit tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru Abela pparteċipa f'laqgħa informali fuq l-immigrazzjoni ma' diversi pajjiżi oħrajn Ewropej, anke fl-isfond tal-gwerra fl-Iran li tista' twassal sabiex in-nies jitilqu mill-Lvant Nofsani. L-pożizzjoni ta' pajjiżna solita, l-politika solita l użajna f'dan is-settur, nafu x'kienet is-sitwazzjoni 6 snin ilu, nafu s-suċċessi kbar illi kellna volja s-sitwazzjoni tista' tinbidel f'ġurnata waħda, però għax użajna politika b'saħħitha tar-ritorn, tal-prevenzjoni tat-tluq u enfasizzajt fl-intervent li għamilt l-importanza illi il-politika l-korretta hija l-prevenzjoni tat-tluq mill-pajjiżi tal-oriġini jew mill-pajjiżi tat-transitu. Ma naqsitx ukoll id-diskussjoni fuq il-gwerra Russa fl-Ukrajina u fil-Lvant Nofsani. Dwar dan tal-aħħar il-Prim Ministru qal li hemm bżonn l-Unjoni Ewropea tagħmel sforzi diplomatiċi serji favur de-eskalazzjoni, koordinazzjoni u dialogu b'saħħtu sabiex jintemm dal-konflitt. Il-mexxejja kellhom ukoll skambju mas-Segretarju Ġenerali Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres. Hawnhekk il-Prim Ministru Abela saħħa fuq ir-rispett lejn il-liġi internazzjonali u l-Nazzjonijiet Magħquda tibqa' fiċ-ċentru tas-sistema internazzjonali.